In-nuqqas ta' mediċini fl-Unjoni Ewropea u t-titjib fl-aċċess għal mediċini innovattivi, partikolarment fi swieq żgħar bħal Malta, kienu fiċ-ċentru tad-diskussjoni bejn id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u l-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa u s-Sigurtà fl-ikel Stella Kyriakides waqt żjara uffiċjali f'Malta. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn laqab b'sodisfazzjoni l-ħidma tal-Kummissarju sabiex jiġu indirizzati dawn il-problemi u esprima l-appoġġ tiegħu għall-għanijiet tal-proposti leġislattivi adottati riċentament mill-Kummissjoni Ewropea biex jiġi aġġornat il-qafas farmaceutiku. Fost l-oħrajn lan ta' dawn il-proposti huwa li jitjieb l-aċċess għal mediċini madwar l-Unjoni Ewropea u li jinħoloq suq komuni tal-farmaceutika fl-Unjoni. Kellna taħdidiet biex naraw kif mediċini jistgħu jkunu iżjed aċċessibbli għal pazjenti kemm Ewropej ma speċjalment tal pajjiż żgħar bħal huma Malta, kif ukoll jiġu manufatturati b'mod aktar affordabbli biex jaslu għand il-pazjenti tagħna b'mod aħjar. Dan qegħdin nagħmluh flimkien ma' kollegi tagħna Ministri tas-Saħħa madwar l-Ewropa biex inkunu ċerti li għax-xhur u snin li ġejjin il-ħażna u s-supply tal-mediċini tibqa' kostanti u tibqa' bi prezzijiet affordabbli. Chris Fearn sostna li għall-benefiċċju tal-pazjenti kollha fl-Unjoni Ewropea huwa essenzjali li tkissru l-ostakli attwali fis-suq intern. Il-Kummissarju Kyriakides u d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qablu wkoll li għat-titjib fl-aċċess għall-mediċini hija meħtieġa wkoll ħidma li tmur lil hemm mill-leġislazzjoni proposta u li tista' tiġi indirizzata aħjar permezz ta' inizjattivi koordinati fost l-Istati membri. Il-Kummissarju Stella Kyriakides sostniet li Malta ilha tappoġġja bisħieħ il-vissjoni tal-Unjoni Ewropea tas-saħħa sa il-bidu, għalet ukoll li Malta kienet eżemplari fil-mod kif mexxiet waqt il-pandemija tal-COVID-19 meta kienet ukoll sieħeb ewlieni fil-livell Ewropew. Tul iż-żjara f'Malta l-Kummissarju Ewropew żaret ukoll il-kumpaniji Medichem u Combino Farm akkumpanjati mid-Deputat Prim Ministru. Id-Deputat Prim Ministru kif ukoll il-Kummissarju Ewropew ipparteċipaw ukoll fil-konferenza annwali tal-Medicines for Europe li ġiet organizzata f'Malta li fukat fuq l-azzjonijiet ewlenin meħtieġa sabiex tinbena Ewropa aktar b'saħħitha permezz tal-implementazzjoni tal-Istrateġija Ewropea tal-Farmaceutika kif ukoll ta' strateġiji industrijali aġġornata.